Il-Prim Ministru Joseph Muscat irnexxielu bħala mexxej ta' partit politiku jikseb l-ikbar distak ta' voti personali għalih bejn il-mexxejja taż-żewġ partiti ewlenin. Analiżi tal-Gazzetta Kulħadd turi li l-ikbar distak kisbu fl-elezzjoni tal-2013 fejn il-Prim Ministru Joseph Muscat kiseb 14,000 vot iktar mill-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi, differenza ta' 120%. F'dik is-sena l-mexxej Laburista kien ikkontesta t-tieni u r-raba' distrett, filwaqt li Gonzi kkontesta t-tieni u s-seba' distrett elettorali. Il-Prim Ministru kompla mas-suċċess miksub f'din l-aħħar elezzjoni. Fl-elezzjoni li għaddiet il-Prim Ministru ġab total ta' 27,560 vot. Bekk ġab ma' 6,500 vot iktar mill-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, differenza fil-voti ta' 32%. Muscat hawnhekk ikkontesta fuq it-tieni u l-5 distrett filwaqt li Busuttil fuq il-11 u 12 distrett. Farsa lejn riżultati elettorali tal-elezzjonijiet preċedenti wieħed isib li kien l-eks Prim Ministru mexxej Laburista Dom Mintoff li kellu l-istess tip ta' distak qawwi meta mqabbel mal-avversarju politiku George Borch Olivier. Fl-elezzjoni ġenerali tal-1971 Mintoff ġab 6,100 vot tal-ewwel preferenza iktar minn Borch Olivier, differenza ta' 51%. Fl-elezzjoni ġenerali tal-1976 Mintoff ġab 7,200 vot iktar minn Borch Olivier. Dakinhar ukoll id-differenza fil-voti kienet ta' 51%. Min-naħa l-oħra l-ikbar rebħa ta' kap nazzjonalista fuq l-avversarju dirett tiegħu waslet fl-1998 fejn Edi Fenekadawi ġab 5,500 vot iktar minn Alfred Sant, differenza ta' 28%. Distak li għalkemm b'saħħtu wa xorta inqas miż-żewġ riżultati miksuba fiż-żewġ elezzjonijiet ikkontestati minn Joseph Muscat. Joseph Muscat li jum wara l-ieħor, elezzjoni wara l-oħra, qed inaqqax ismu ma' ġenb oħrajn bħal Dom Mintoff bħala wieħed mill-aqwa u l-iktar mexxejja fdati fl-istorja ta' pajjiżna.